Sitt Spanjoli jinżammu arrestati wara l-ġimgħa fil-għaxija Aggredew il-Pulizija wara li nstabu fi grupp ta' aktar minn 4 persuni quddiem stabbiliment tax-XORB fix-Xatt ta' Spinola. B'hekk dawn kienu qed jiksru l-liġi tad-distanza soċjali. Kien l-ħabta tal-għaxra ta' bil-lejl meta l-Pulizija ġew informati li l-stabbiliment tax-XORB kien miftuħ u kien hemm numru ta' persuni miġbura qudiemu u fuq ġewwa. Il-persuni li kienu fuq il-post ġew mitkellma mill-Pulizija minnu fih iżda jidher li waqt li l-Pulizija kienu qed jieħdu d-dettalji tagħhom 3 irġiel u 3 nisa ħebbew għalihom. Żewġ tirġiel ta' 35 sena u 24 sena rispettivament kienu arrestati wara li ħebbew għal żewġ kuntistabbli tal-Pulizija u raġel ieħor ta' 29 sena ġie arrestat wara li ma kkoperax mal-Pulizija. Mara ta' 36 sena wkoll ġiet arrestata wara li allegatament imbuttat u kisret in-nuċċali ta' surġent tal-Pulizija, għamlet ħsara fuq apparat tar-radju u fuq il-vettura tal-Pulizija. Kienu arrestati wkoll mara ta' 21 sena li bdiet issabbat mal-vettura tal-Pulizija u mara ta' 23 sena li ma bdietx tikkopera mal-Pulizija u bdiet timbuttom. Fuq il-post intalbet l-għajnuna ta' Rapid Intervention Unit u l-persuni arrestati ittieħdu l-assa ta' San Ġiljan. Waqt li kienu fl-assa u anki fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija, uħud minnhom komplew ikunu aggressivi fil-konfront tal-Pulizija. Brabta ma' dan il-każ il-Pulizija tkellmu wkoll mas-sit tal-istabbiliment hekk kif mistennija tinħarġlu taħrika għaliex ma kellux il-permess biex jopera. L-investigazzjoni dwar dan il-każ qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan u dawk arrestati mistennija jitressqu il-Qorti. Ent Nivella ta' 61 sena minn San Ġwan inżamm arrestat wara li tressaq il-Qorti akkużat li l-Ġimgħa kien involut f'argument f'San Ġwan. Il-każ seħħ għall-ħabta tas-6:15 fit-triq il-qasab meta l-imputat allegatament ħebb u weġġa b'mod gravi lil Taljan ta' 26 sena li joqgħod San Ġwan u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.